Bonġu Dumbenit. Bonġu Serafina. Dumbenit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21 472 800 jew 27 472 800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dumbenit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dumbenit. Good morning, Dumbenit. Bonġu Dumbenit. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dumbenit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21 472 800 jew 27 472 800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar. Bonġu Dumbenit. Tini xi ħaġa x'm'għandix flus. Għax tifan frammi fuq dari ta' ha, u mur fittex ix-xogħol. Lana kollhom kull żejjed. Mhux jridu. L-inkwid dejjem u jqalaw. L-inkwid beda f'dan ir-raħal minn minn doġiju bħala kappillan. Għaxu ma tantx il-warazzan il-sienu. U l-inna jarana korroħu wis, Ma jdomx tafx. Jitlaq ikollu, jitlaq żgob. Jiena l-President ninkwita. Xil qaddi senried għal dik. Għaw tant fajlit fil-raħal għal dik marfettillu. Għandux ċans għalija. Għaxu ma jridux. Zalqa waħda jrid. Għax festa nagħmlu. Zalqa waħda. Għaddi minn hemm, il-bib miftuħ. Il-kappellana hawniyet? Milux li ħareġ. Jaw, ġejt Inqerrandek, Giovan. Benit. Hija l-kappellan muxaw Mikil. Anċ. Giovan. Għaddu kif ħareġ u naħseb li qiegħed il-Knisja. Mara sewwa din Ġiżella tafx. U wieħed bħali b'sol taħt ras u kapaċi jagħmilha reġina. Tajt musa titqanna b'nofs kedda bħalek. Xi titfisser bija din? Veru li fleta ikbar minnek tafx imma ngħidlek. Illi għaddi kapaċi nħol kull mara li taqa' taħt il-ħarsa tiegħi. Laqmi miegħi jien hi, Giovanni Amorus. X'rittu l-kappillan? Ġejt tiskorri kerba hux. Ċajta tafx. M'għandix abti t-ċaj tiegħek, Giovan. U xirrit il-kappellan biċċa tiegħi mhux tiegħek. Morelli kemm tieħu għalik mix-xejn? Għax ċertu klim żejjed idejjaqni lili. Dwar Ġiżella? M'għandekx għax jiex Dik għalik spiċċat, u għalhekk wieħed bħali għandu kull dritt jipprova jirbaħ imħabbita. This is Malta, man. Jizzy, here I come, baby. Fejn bqajt hi? Xieġra għalek oħt. Ma ġra li xejn. Tajb issa. Nikfu għal xejn. Għax bitni. Ja, ma rġajt il-tqajt ma dak il-xitan, Ġejt tinfittxek l-uffiċċju kien hemm. X'għamellek? Laqas biss kellimni. Xejn rajtlu tlaqt tiġri l-barra. Ma jistax ikun ibqgħu sejrin hekk hi. Jekk jiġri li xi ħaġa kollu tiegħek.
Sorry. Wrong number. Naħseb? Ma tiflax hi. Dal-lejl ma laqx għamajn. Anzi, ma taqomx barra l-biraħ. Don sal-erba ta' fil-ħodu nafas il-remote minn qalleb l-istazzjonijiet. X'jeseb li sessib? Ma dik żgħir ta' int. Dan xandu x'jaqsam minn jisimek l-inkwiet. Inkwiet. Mela int qatt inkwetajt f'ħajtek. Sa tfaqqa xi bomba kbira. Xi ħaġa għaddejja minn taħt il-każin l-aħmar. Dejjem jaraw x'ivvintaw biex jaqilgħu il-ġlied. Ġlied? Min semmelek il-ġlied? Sa jippruvaw idaħlu il-Dum Benit f'xi nassa. Ġara uħt, ma tiflax. Stankum qalleb. Kollu sew uħt. M'għandix iri. Mur, jisefini. Ajwa ħanġiblek it-tabib. Bonġu Dum Benit. Bonġu Serafina. Dum Benit, is-sensiela kollha daħħal, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dum Benit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dum Benit. Good morning, Dum Benit. Bonġu, siju Beni. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dum Benit, 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu jilek id-dar. Bonġu Dum Benit. Jajtawna x'batuni tal-kumitat. Ħaffef għax għandix nagħmel sur Pippo, ħafna. Huwa naħseb li deġa waslulek. Naħseb li taf li aħna qed nippreparaw għal-100 anniversarju tal-Gazin. Prosit. U sa jkollna festa kbira sur Kappillan. Biex xiera ux. U sa jkollna ħafna mistednin distinti wkoll. Sa jkollna l-President. Ix-xewqa tal-kumitat li Xewa da komitat? insomma tiegħi personali li tkun mistidentana u tonorana bil-preżenza tiegħek. Issa nara x'appuntamenti għandi u ma tintik risposta. Nixtieq ukoll li tbirkilna set standardi ġodda li ġibna. U nixtieq ukoll li berkilna l-istatwa artistika ta' San Katalt. Imberkilkom bomba! Mela jemma naf x'inhu l-ħsieb tagħkom, x'inhu l-iskop ra din l-istatwa Pippo. Sura Kappellan, ibqa' ċert li ġejt infurmat ħażin. Ma nfurmani ħadd, Sur President, imma naf x'inhu l-iskop u d-deċiżjoni li ħadd li intom ma tipparteċipawx fil-proċessjoni ta' din is-sena hemm għada u hemm sa tibqa' u hekk minn għalikom ħadd iċċelebraw billi toħorġu dik l-istatwa ġibtom Spanja sejrin imqarqin. Isma', int għandek għalina, int għandek għalija personali, tafx? L-ewwel provajt tifridni minn Ġiżella billi battar huma vaganza fit-tul biex nessija. Le, oħti Ġiżella mara tajba, anzi mara qaddisa, imma mnet ħabtit kien hemm serp illi persegwita, immissa marret Ruma u fetħet għajnejha, up. Ma nafx għaliex pinġini daqshekk raġel ħażilli li int. Le, mill-għatu ma raġel mill-aħjar, anzi, raġel sewwa u kont l-ewwel wieħed illi votajtek meta ħriġt tal-Kunsill u meta mnuk sindku, fraħt ħafna. Imma l-fatt li jiena President tal-Gazin l-Aħmar ipinġini f'għajnejk bħala xi Stalin. Sur Kappellan, jien President tal-Gazin tal-Banda, mhux ta' xi gazin politiku.
Tixtmu, ma l-tom kazin politiku, tiċċajta! Din xtrelek is-sur Pippo sanka tard. Imma nafx kwalità ta' żelqa jixtieq, imma nitolbok biex tgħinu ħalli jaqra din il-grazzja. Amen. Irrabjati ħafna u se jagħmlulek xi waħda, Jagħmlu li jridu Giovanni, imma Rasamberg standardi. U wis anqas statwi, dawk li fġlidu firda ma jġebux. Affarik. Jien qed nipprova biss niftaħlek għajnek. Għajnejja miftuħin Giovanni. Sek ma jimpurtax. Bil-morelli kemm sir tarani jekraħ dan l-aħħar. Għalli mux nara kikra Giovanni. Ma sawwa jgħidu li jint jisek id-del tiegħi u daħħalha f'moħħok darba l-dejjem li oħti lilek ma tridekx. Oħtok ma tridnix jew int. Doħodniex ħażin Giovanni. Dik intilfet u wara dak xi darba. Emmissa ddeċidiet li tibqa' xebba. Daqshekk. Mhux hekk tgħid. Min iduq l-imbit l-ewwel darba u jinżillu għasel jibqa' ma jgħaddix mingħajru dun benit. Xi tgħid bjani? X'inbidda qed oħti? Itlaq lil barra mill-li pjaċiru kif titkellem fuq oħti. Xi ħsibta lil oħti int? Mhix għal sorux. Waqqas xi statwa tal-karta pesta tad-dem il-laħam bħali. Baqalek żmien int ukoll Giovanni. Wax le? Għana Giovanni, jekk ma jimpurtax, l-odwa tajba. Bilħaq. Saħħa Giovanni. Il-bieraħ ġiet waħda tistaqsi għalik. Rutina Giovanni. Daqqa ġej dak u daqqa ġej l-oħra. Issa jekk ma jimpurtax, għandi ħafna x'nagħmel. Isma' jien għal ġittiek, tafx? Sa mhux dak nisja jien, sakkar warajk. Iktar jinċux noqgħod nipprova niftaħlu għajnejh. Jonsbuh jekk iridu jonsbuh imbagħad. Bonġu Dumbenit. Bonġu Serafina. Dumbenit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Ċempel issa fuq 21 472 jew 27 472 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dumbenit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dumbenit! Good morning, Dumbenit. Bonġu Dumbenit. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dumbenit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21 472 800 jew 27 472 800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar. Bonġu Dumbenit. Kun imbierek ħabib. Grazzi Dumbenit. Good morning. Good morning. Allora. All right? Okay. Kelmu bil-lingwa tiegħek. Naf ftit Malti, Kolla sew. Allora ċandek bżonn, naħseb inti ġejt tal-Knisja turist? Sort of. Ismu Johnny Bumble. Johnny Bumble. Johnny Bumble. Call me Johnny. Għandi pjaċir, mister. Yo, what's up, man? I was thinking. All right, cool, man. Il-Knisja hemmhekk. No, ma ġiex jara l-Knisja, no. Murt nfittixha fit-triq, għallu li nsiba hawnhekk. Il-min? Il-Kappillano. Xarba nisa għandkom fir-raħala. Ġennu. Ma kalma ftit taf. All right. Gisella, where is she? Inta fil-Ġizella? Gisella, Gizzy, I mean, what's in her name? X'għandek bżonna Ġizella? Mela, għaltajt maħħa Rom. Vera għandik tifla vero ħafna sabiħa. Jien vero ħafna toġobni. Skużi, jien mhux miżewweġ. Xort għandik tifla sabiħa billi mhux miżewweġ. Fimni. Ġizella, mhix it-tifla tiegħi. Għax qiegħed li meta niġi hawn nistaqsi għal il-Kappillano. Inti il-Kappillano? Jiena l-Kappillano u Ġizella tiġi oħti. Hemm possibbli. Tilfet moħħa. Stonkum qalleb qal. Lek qed lek jiġri xi ħaġa, it-tort ikun tiegħek. Anġlu! Tom topless. Oħt il-Kappillan. Xempju. Anġlu!
Ma tkellem lejla tawint. Mawriċ lu ħaffef. Tibsax, kox nirranġaw. Kollox bil-kwiet nirranġaw kollox. Niġri fej, Sur Kappellan. Mur, ħaffef għajt is-Sur Pippo li għandu bżonn ninkellmu issa. Mur! Is-Sur Pippo? Iva. Mela għal-ħiru l-grazzja San Katal? Mija kulpa, tijaj. Għax jien superf. Preġudizzju. Tibsax. Aħfilli. Jien middem. Aħfilli. Hej, irrit ngħidlek xi ħaġa. Sorpriża. M'għandek xafetti sorpriżi, għax nafuħt. Kollox nafuħt. Taf, ma mhux suppost taf, jien biss naf, jienu. Tkompli xoħt. Tibsax. Kollox nirranġaw. Ma xfettilek uħt. F'daqshekk, hi, opra ta' karità. Opra ta' karità. Ma natlift moħħok kien. Da skandlu! Skandlu. Ma nara xejn ħażin, jiena daw l-affarijiet ilhom jiġru ħafna, speċjalment barra minn Malta. Uħt, jien il-kappellan u jiena tiparini biex daw l-affarijiet ma jsirux, speċjalment ġodari! He is crazy, man. Kappillan maħniex. Bonġu Dumbenit. Bonġu Serafina. Dumbenit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dumbenit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dumbenit! Bonġu Dumbenit! Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dumbenit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar.